Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu il-preżentazzjoni tal-mulej. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek bħal-ismek u Alla hekk it-tifħir tiegħek satru fil-art jasal. Il-lemenija tiegħek hija mimlija bid-dritt. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf tal-Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ilqa' t-talb tagħna. Int li qed fil-lemin tal-missier, ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Qudies jab suffraġġju tal-mejtin Giuseppe Giolina u Edmond Buġeja. O Alla ta' dejjem tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-tempju fis-sura ta' bniedem bħalna. Fiċ-ċokontan nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna wkoll nkunu apprezzati quddiemek b'ruħna safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji jitriq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Araw ħġej. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher? Għaxu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sappun tal-ħassiera u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jisaffihom bħad-depp u l-fidda. U huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalem bħal dari bħal fis-snin li moddija. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentaw lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lilu u biex joffru b'sakrifiċċju pargamim u żewġ bċiċen kif jingħad fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb li kien jistenna il-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx ser jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imma qanqal mill-Ispirtu u x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu sabiex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi waqgħu fuq dirajh birek u qal: issa osit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek għaliex għajna jaraw is-salvazzjoni tiegħek li inti ħejjej tal-popli kollha dawl biex idawwa l-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marja ommu: ara, dan ser iġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael se jkun sinjal li jmeruh u inti wkoll min-naħa tiegħek sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser, kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 4 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienx titwarrab qatt mit-tempju lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom Nażaret u t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja t'Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Bil-qiegħda ħna nħossib ċkejken tal-okkażjoni tal-lum. Mena illum eżis għadda il-miliet 40 jum u skont id-drawa tal-Lut meta l-ewwel tifel kien jala 40 jum mid-mitwelid kien jiġi ppreżentat fit-tempju. Issa din kienet l-ewwel proċessjoni nistgħu ngħidu ta' Giuseppi u Marija u Ġesu li jagħmlu minn Betlem sat-tempju ta' Ġerusalem. U propju għalhekk fil-qudiesa solenni f'kull parroċċa llum issir proċessjoni xkejkna u titbirek ix-xemma mixgħula. Għaliex? Għaliex il-profeta Xmuni x'kien ħali l-Ġesu f'idejh għaraf it-tenda li Ġesu huwa l-Messija mhux biss wisa jaħlu dawl tal-ġnus. Issa eżis min huwa anzjan u għex fil-gwerra jaf kemm hu ikraħ il-blackout, id-dlam, ikraħ id-dlam. Wara l-waqgħa ta' Adam, id-dinja waqgħet fid-dlamijiet tal-injoranza, fid-dlamijiet tal-ħażen u fil-jasar. Imma Alla wiegħed li jibgħat il-Messija u għaddew mijiet ta' snin. Il-poplu Ludi kien jistenna lill-Messija. U propju għalhekk il-festa tal-lum. Il-profeta Xmuni, bniedem ta' qdusija kbira li kien ilu jitlob u jistenna il-wasla tal-Messija, x'kien ħalli t-tarbija Ġesu f'idejh, mimli bl-Ispirtu Santu x'għamel? Beda jbirek lill-Alla u jgħid: issa kuntent għax ħanala għajnejja
u semmut basta rajt il-wasla tas-salvazzjoni permezz tal-Messija Ġesu. U hawnhekk sejjaħ lil Ġesu b'dan il-kliem eżatt: dawl biex idawwa l-ġnus u l-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Allura eżis Kristu għad-dawl nistgħu nsejħulu fil-Vanġelu fil-Għid tat-Testament insibuh repetut kemm il-darba. Feqqalinna Ġesu: jiena d-dawl tad-dinja, min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Anke l-Evanġelista Ġwanni jikdbilna wkoll: Allu għad-dawl u ebda dlam m'hemm fih. U fil-Vanġelu ta' San Ġwanni nsib passaġġ ukoll sabiħ feqqalinna sejjaħ lil Kristu dak id-dawl veru li jdawwa l-kull bniedem li jaw fid-dinja. Issa eżis allura x'iridu nagħmlu aħna? Nilqgħu id-dawl, dik importanti. Id-dawl huwa Kristu. Issa qoddim id-dawl irridu bil-fors niddeċiedu jew tilqa' d-dawl jew tibqa' fid-dlam. L-istess qoddim ix-xemx li tiela trid tiddeċiedi jew tiftaħ it-twieqi biex id-dawl jidħol fil-kamra tiegħek, jew inkella tagħlaq il-kamra jew it-twieqi biex tibqa' fid-dlam. Quddiem id-dawl ma tistax tibqa' newtrali, jew tilqgħu jew tirrifjutah, jew tilqa' lil Kristu jew twarbu l-Kristu. U propju San Sofronju isqof ta' Ġerusalem jgħidilna hekk u jħeġġiġna biex noħorġu il-koll biex nilqgħu lill-liben talla. Ġie dak li hu id-dawl tas-sew li jdawwal kull bniedem. Mela eżis niddawlu aħna wkoll. Ħalli niddu il-koll kemm aħna u ħadd minna m'għandu jibqa' mingħajr id-duwa ta' Ġesu bħal xwejja ħxmuni. Nilqgħu dak id-dawl dejjem jiddi li hu Ġesu Kristu. U forsi xi ħadd jgħid imma kif se nilqgħu lil Kristu? Naturalment xorti kbira kellu xmun li jħaddan lil Ġesu, imma bliema għożża xmuni laqgħu fidejh lil Ġesu tarbija. Eżis imma aħna għandna wkoll l-istess xorti ta' xmuni. Aħna nistgħu nħadnu u nilqgħu lil Ġesu. Kif? Billi nemmnu fih, dik l-importanti, nemmnu fih. U San Sofronju jgħidilna aħna wkoll bil-fidi ħaddanna lil Kristu li ġianna minn Betlem huwa s-Salvatur mibgħut lilna minn Alla. Allura inħallu d-dawl jidħol f'moħħna biex narfuh u anke f'qalbna biex inħobbuh. Imbagħad hemm ħaġa oħra importanti u nispiċċa. Nimxu wara d-dawl li hu Kristu. X'qalilna Ġesu? Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Anki San Pawl għandu sentenza sabiħa. Jekk qabel kontu dlam imma issa intom dawl fil-mulej, allura ġibu rwieħkom tawlit id-dawl. Ejxu tawlit id-dawl li intom. L-importanti li nibqgħu ma' qudiem ma' Ġesu. Dik l-importanti. Fi żminijiet tal-lum forsi huma ftit diffiċli, imma bil-grazzja t'Alla u bir-rida tajba tagħna naslu biex nagħmlu dak kollu li tilmulej. Bħal meta l-bozza li tixel bis-saħħa tagħha nfisha, imma għaxija ikkonnettjata mal-power station. L-istess in-nisrani għandu d-dawl mhux minnu nnifsu imma għax ikkonnettjat maqut ma' Kristu li huwa d-dawl. Allura emnu fid-dawl sabiex tkunu li tid-dawl. U allura importanti wkoll x'iswa li jkollok bozza mitfija. Bozza trid tkun mixowla mhux hekk? Għalhekk qiegħda l-bozza biex tixela.
U x'tiswa bozza moħbija? Il-bozza trid tkun fejn tidher. Id-dawl qiegħed hemm biex idawwal lill-oħrajn. Id-dawl qiegħed hemm biex jifrex ir-raġi tiegħu. Allura niftakru fi kliem ta' Kristu li qalilna: intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq montanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara. Jiġifieri mhux jaħbuh iżda jqeduh f'post fejn jidher. U hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Allura ħuti, ejjew dan id-dawl ju Kristu inħalluh jammar fina biex idawwalna, idawwal lilna u mbagħad wara immorru ndawlu lill-oħrajn. Biex meta arafni aħna ma nkunux kontenti li arafni aħna, imma nippruvaw inxandruh ma' min niltaqgħu. U meta nagħmlu din il-ħaġa, Ġesu jieħu pjaċir bija ħafna u jgħidilna dik is-sentenza tan sabiħa tal-inti ma stħajx tistqarri quddiem il-bnedmin, lanqas jien ma nistħi nistqarrek quddiem missieri, ejja fil-glorja tal-ġenna. Ikkun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti jeżis fil-jum li fih niċċelebraw il-preżentazzjoni ta' tfajjel Ġesu fit-Tempju u l-offerta ta' Ommu Marija u San Ġusepp, nitolbu lil Alla jilqa' l-offerta tal-ħajja tagħna fil-waqt li ngħidu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għas-saċerdoti biex ħajjithom tkun taqbel mal-offerta tas-sakrifiċċju Ewkaristiku li qegħdin niċċelebraw, nitolbu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għal dawk li ma jemnux biex isibu fi Kristu id-dawl tal-ġnus li jagħti sens lil ħajja tal-bniedem, nitolbu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għal persuni ta' ħajja konsagrata biex jgħixu bil-qdusija s-sejħa tagħhom bħal Marija u Ġuseppi li joffrew lil Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja, nitolbu: ħajaraw għajnejna is-salvazzjoni tiegħek. Għalina sabiex nitalmu naqdu l-offerta tal-ħajja tagħna ma' dik ta' Kristu fl-Ewkaristija, nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, ilqa' t-talb tal-poplu tiegħek bl-interċessja ta' Marija Om Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej inti li ibnek il-waħdini joffrilek lilu nnifsu bħala l-ħaruf bla tebba tas-sagrifiċċju
għas-salvazzjoni tad-dinja. Ilqa' nitolbuk dawn l-offerti li l-Knisja ferħana qiegħda tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sakrifiċċju bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kienu raddulek ħajr. Illum li ben tiegħek li huwa miegħek minn dejjem u għal dejjem kien ippreżentat fit-Tempju u l-Ispirtu Santu reħ qudiemna bħala l-glorja ta' Iżrael u d-dawl tal-ġnus. Għalhekk aħna nilqgħu ferħana lis-Salvatur li inti battilna u flimkien mal-Anġel Qaddisin tiegħek infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad dil-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadruk. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppi, Giolina u Edmond Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisfew li naset qarbna bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, jiena id-dawl tad-dinja. Min jimxi warajja ma jimxiex fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Il Pai, we sing
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, nitolbu. Bitqarbina mqazza li għamilna mulej, temfina l-milja tal-grazzja tiegħek kif temmejt ix-xewqa ta' xmun il-ġust u bħalma huwa ma rax il-mewt qabel ma laqa f'dirajh lil Kristu, hekk ukoll għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil mulej u nidħlu miegħu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.